Mana qegħdin magħna llum, jalla dan il-messaġġ ikompli jbirikkom, isaħħaħkom u jibnikom fi Kristu u jibnikom parti mill-Knisja ta' Kristu. Ejja nitolbu u lestu l-Bibja biex niftħu l-Bibja fl-imkien. Waqt li jiena napprezza li intom tafdaw il-bnidem talla, però ħadd minnkom huwa rikjedut li tafda bniedem b'mod għami. Rikjest minnek li inti tafda bniedem b'mod għami. X'jekk jiġilek hekk, tagħmel hekk tama. Ħobb il-bniedem bajnejk magħluqa. Afda l-bniedem bajnejk miftuħa. U min jgħix fis-sewwa, min jgħid dak huwa sewwa m'għandux problema li jkun xejdu l-kalma. Mixtar, ċekjat, anyway, għajn nitolbu. Nitolbu miegħi. Ħankompli nitkellem bl-għajna Alla fuq il-ħolm, id-doni tal-Ispiritu Santu. It-tieni lezzjoni llum ħankomplu niftħu ftit u ħanitkellem illum bl-għajna tal-mulej fuq kategoriji diversi ta' doni. Missi Qaddis, grazzi tal-kelma qaddisa tiegħek. Nirringrazzjawk li inti tkompli tallimna. Inti battinna lill-Ispiritu Santu biex ikun dak li għallimna, jigwidana, u jilluminana fil-kelma, fit-talim, fil-revelazzjonijiet, il-veritajiet tas-saltna. Ġib glorja lill-ismek mulej, waqt li inti tkompli timmatura s-saħħa il-Knisja tiegħek f'isem Ġesu Kristu. Amen. Nixtieq nibda billi ngħid li peress li qed nitkellmu din hija t-tieni lezzjoni, tieni messaġġ fuq il-ħolm u d-doni tal-Ispiritu Santu. Ħammorru fil-ktieb ta' l-ewwel Korintin kapitlu 12. Kapitlu 12. Ma nafx għal min minnkom forsi ġo qalbkom qedtu għaliex qed jamalgama il-ħolm u d-doni tal-Ispiritu Santu u llum ħanitkellmu fuq id-doni profetiċi. Biex probabli ħajkun iktar bżonn mill-lezzjoni waħda fuq daw id-doni biss. Hemm 9 doni dawk li jsejħu doni tal-Ispiritu Santu. U huma maqsumin fi 3 u kull wieħed fih 3. 9 b'kollox. Il-doni tal-Ispiritu Santu huma u din hija importanti għal min irid jikber fi Knisja, f'maturità, f'mixja matura fi Kristu. Doni huma dawk li jagħmlu il-Knisja sopranaturali. In-nies tad-dinja movimenti li anka għamel il-bniedem u jista' jkun anke movimenti li għamlu l-ġid. Ħafna drabi ikunu movimenti li ġej mis-sukke mill-erf tal-bniedem. Imma il-moviment Alla ġej mill-qawwa tal-Ispiritu Santu u ġej mis-sema. Mhux ġej mill-erf tal-bniedem, imma ġej mill-erf ta' Alla. Knejjes li jiġħdu id-doni tal-Ispiritu Santu, jew nkella dawk l-eżies li bosta huma fil-Kristjaneżmu u jinsabu f'kull kamp, Kattoliku, Protestant, Evangeliku, Ortodoss, f'kull kamp jeżistu. Jissejħu u kemm il-darba italmu għad il-kelma, bil-Malti ma nafx jissejħu ma bl-Ingliż huma cessationists. Kulħadd jgħidha cessationists. Sessazzjonisti, ma nafx kemm. Żgur jissejħu hekk sessazzjonisti? Cessazzjonisti. Qatt ma smajta jiena ma il-kelma cessationist ġem il-kelma cease to cease. Tafx tfisser to cease, cease. Xi ħaġa tieqaf. Ħafna mid-drabi għandek denominazzjonijiet anka fi ħdan knejjes evanġeliċi, Kattoliċi, Protestanti. Issa, għal-kemm mhumiex
konsiderati bħala mainstream Christianity, imma anka l-Jehovah's Witnesses jiġħdu d-dona tal-Ispiritu Santu. Irħilu li xorta għandhom ruxma ta' dottrini zbaljati. Imma apparti minn hekk, il-dawn ħafna mid-drabi meta l-bniedem jibda jafda fl-erf tal-bniedem, fis-siġra tal-erf, ma jkunemx ħajja. Ma jkunemx moviment tal-Ispiritu Santu. They try jipprovaw jispjegaw kollox bl-arfin bil-moħħ tal-bniedem. Bil-moħħ tal-bniedem. U Alla jaqbes il-moħħ tal-bniedem hemm fejn aħna nistgħu nikbru fl-arfin u għalhekk l-Iskrittura tgħidlek li aħna għandna bżonn inġeddu moħħna ħsibietna bil-kelma tal-Alla. Imma l-Ispiritu Santu jagħti daw id-doni biex il-Knisja ma toperax. Propju r-raġuni biex ma tkunx Knisja bbażata fuq l-erf tal-bniedem. Imma biex il-Knisja tkun entità, organu sopranaturali li qed topera fuq din l-art bħalma topera s-sema fil-ġenna. Din hija xi ħaġa prinċipju bażiku u tista' taraħ kull imkien f'kwalinkwa suġġett tista' tinkludih. Il-pjan ta' Kristu x'inhu? Tiġi saltnatek. Ikun dak li trid inti. Kif fis-sema hekk ukoll fuq din l-art. Fis-sema huma bl-abbondanza, hawnhekk huma maqsuma mifruxa, hemm ċertu limitazzjonijiet minħabba li għadna f'dan il-ġisem, ma xewqa Alla li s-sema u l-art xi darba jderu jsiru ħaġa waħda. Għax xi darba kienu ħaġa waħda. Id-dnub firidhom. Imma d-dnub ftakar di. Id-dnub li Adam u Eva daħlu fid-dinja ma kienx id-dnub taż-żina, pornografija, is-serq. Għaliex għażlu is-siġra tal-arfin fuq is-siġra tal-ħajja. U meta jkun hemm knejjes Kristjani li jirreġettaw id-doni sopranaturali tal-Ispiritu Santu, jerġgħu qed iġibu il-Knisja li hija parti mis-saltna tal-Alla topra skont is-siġra tal-ħajja. Skont is-siġra tal-arfin minflok is-siġra tal-ħajja. U għalhekk għandek bosta knejjes ta' kull denominazzjoni, anka pastors, rajja, ministri, li meta tkellimhom fuq is-sopranatural jiżżufjettaw bik. Ma tgħidx politikant, ateu jew agnostiku, ma tgħidx xjentist, anke inkluż hekk imsejħa ministri. Meta sejħilhom, meta sejmilhom fejqan, ħelsien, mirakli, profesiji, id-doni li semmew hawnhekk, bosta jiżżufjettaw bik. And that's the state of the church at large. Kulħadd jgħidha minn qalbek jgħid l-Ispiritu Santu għallimni. Li kieku inti kun għamilt żmien twil taħdem dbati biex tixtri xi ħaġa bl-araq ta' ġbinek lil ulidek. Xi ħaġa li daw qatt ma jistgħu jofferdjawha. U meta inti toffrilhom bħala don, għotja, gift, jgħidulek m'għandi bżonna tajjeb kif jien. Dik hija l-mentalità u l-istat tal-Knisja mod ġenerali. M'għandi bżonn id-doni, m'għandi bżonn il-mirakli, m'għandi bżonn id-doni tad-discerniment tal-ispirti, tal-lingwi tal-Ispiritu Santu, tal-interpretazzjoni tal-lingwi, tal-profesija, tal-kelma tal-arfin, tal-kelma tal-erf,
tal-doni tal-fejqan diversi, tal-doni tal-ħidma tal-mirakli u tal-don tal-fidi speċjali. Ma nibżonnhom daw. One, xi wħud jgħidlek għax daw spiċċaw kif mietu l-ewwel apostli. Two, għaliex għandna l-Bibja. Il-Bibja biżżejjed. Issa, il-Bibja hija the instruction menu u għal-manwal tal-istruzzjoni biex jgħalmek biex topera bis-sopranatural, mhux biex tirreġetta s-sopranatural. Min vera jemmen u jixtieq japplika biex jimxi fid-doni tal-Ispiritu Santu huma proprja dawk in-nies li l-iktar li jemnu u jħadnu jwettqu l-Bibja. Mhux bil-kontra. Allura id-doni tal-Ispiritu Santu meta jiġu irreġettati, number one, huwa insult għal qalb tal-missier. Għaliex huwa don, it's a gift. Number two, tneżza l-Knisja mill-ilbiss soprannaturali. Tagħti tlieta, it-tielet punt, tagħti iktar spazju biex ix-xitan jopera mingħajr ma jkun mwaqqaf jew irreżistit. Allura, għalhekk Pawlu jgħid l-Apostlu, ix-xenqu għad-doni spiritwali. Ix-xenna għad-doni spiritwali. Meta ngħidu għad-doni, mhux li ddoq il-keterra, jew tkanta, jew tisfen, jew taft penġi, dawk mhumiex doni sopranaturali spirituali, dawk huma doni naturali. U ħafna mid-drabi dawk għalkemm jistgħu jiġu użati għall-Knisja, imma tista' tkun għateju u xorta jkollok dak id-doni. M'għandek bżonn l-Ispiritu Santu biex ikollok don tal-pinġija. Jew don li tkanta, jew don li tisfen, jew don li forsi tkun jinnaf skultur. Sbieħ daw id-doni, imma mhumiex doni soprannaturali. Ġesu Alla għandu doni spiritwali biex il-Knisja jagħmilha bħal Kristu. Sopranatural. Għalhekk intom inti għandna mhux inkunu ċwieċ, ignoranti, balali, ngħidu m'għandi bżonn id-doni tal-Ispiritu Santu. Unġiblaħ. Ara kemm qed tagħmel baħnanati meta tagħmel hekk. Qed tirreġetta don li sewwa lil missier kollox għax biex jagħtik l-Ispiritu Santu u d-doni tiegħu kellu jmut ibnu. Għax kieku ma setax jibatulek qabel ma bat ibnu. Number two, minflok tispiċċa topera skont is-siġra tal-ħajja, is-soprannaturali, tispiċċa topera skont is-siġra tal-arfin li toqtlok. Il-kelma, il-liġi toqtlok huwa l-ispirtu li jagħti l-ħajja. U għalhekk bosta knejjes mejta. Mejta. Totalment, mejta. Kemm ġieli jetta jena, ikka bod il-glorja tal-Alla, is-sopranatural, teraq. U t-tielet ħaġa, dawk it-tip ta' knejjes, id-demonju għandu heyday festa ta' parti, jopera faċilment. U ħanilkom xħata, eżmawni. Minix kontra l-medicina, pero kulħadd jaf fid-dinja li għal kull medicina li tieħu hemm is-side effect.
Il-mediċina tal-Alla ma fijiex side effect. Għaw aħwa li inkluż fil-familja tiegħi li tant ħadu meċinċina f'ħajjithom li jarrewħ l-istonku u xejdulu l-imsaren u l-intern il-fwiet jarrewħ. Biex għal min jgħid imma Alla tana l-mediċina. Sa nafti. Għandi ħbieb tobba inkluż anka fil-mediċina fil-familja tiegħi u nirringrazzja Alla għall-mediċina. Ma qatt ma nirreplacja is-sopranatural ma dak li krea l-bniedem. Dak li krea l-bniedem ġej mis-siġra tal-arfin. Dak li jagħtik Alla ġej mis-siġra tal-ħajja. Do you understand? Ġifieri, nirringrazzja Alla sa fejn ix-xjenza waslet. Però ftakar di. U l-mediċina li tieħu tfejqek naħa u qed skuż il-kelma goffa tfottik naħa oħra. Biex qabel ma tmur tiġri lejn il-chemist chest, aħjar tieqaf u titlob. Once li inti tirreġetta d-doni tal-Ispiritu Santu, jiena nemmen li qed tidneb. Jien għandi żewġ ħbieb li huma psikjatri u tnejn huma kredenti, ma wieħed minnhom partikolari jħobb ħafna lil mulej. U għaw xi wħud minnkom li anka ġieli rekkomandajtu biex imorru u jew nkella. Ma jaf fuq is-sopranatural. Il-mediċina jekk għandek bżonn miraklu mhux ħadd tagħmelulek. Jekk għandek bżonn demonju jitkeċċa minn ġeħajtek, mhux ħadd neħjulek. Jekk hemm saħta li hemm bżonn tinħeles minnha f'ħajtek, mhux ħadd kisserilek. Id-doni tal-Ispiritu Santu qegħdin hemm biex inti tgħix ħajja sopranaturali biex tassew kif qal Ġesu ikollok il-ħajja u l-ħajja bl-abbundanza. Amen aħwa? Ftakar daw id-doni, meta niftakru f'doni, ftakar li kemm ħabbek Alla x'iswielu il-missier biex jiena u inti nkunu nistgħu naċċessaw dad-doni. Alla għajnejk issa anke inti fuq it-televiżjoni Facebook. U minn qalbek imma jgħidha jgħidlu Spiritu Santu. Ejni din il-ġuħ ħalli nikber fl-arfin u fl-operazzjoni tad-doni li inti għandek għalija b'xejn. Mulej, għatini l-aċ, għatini il-ġuħ, għad-doni tal-Ispiritu Santu biex nissaħħaħ jien u biex tissaħħaħ il-Knisja fis-sopranatural u biex tkompli titqaddes u ssir Knisja glorjuża. Kuljum ix-xennaq għad-doni tal-Ispiritu Santu. Mingħajr id-doni tal-Ispiritu Santu, inti ħad tkun faċilment target tad-demonju. Faċilment. U l-iskemi tad-demonju kontra ħajtek m'intix ħajkollok biżejjed qawwa, know-how, għarfien kif inti teleb, tkisser u ġib fi xejn l-iskemi tad-demonju. Għaliex hemm affarijiet u ħanarawha manka fl-Iskrittura fit-Testament il-Ġdid li jidhru tajbin minn barra u inlaqqas tkun taf li huma aspirati minn qiegħ l-infern. U biex tiddixxernihom irid ikollok id-doni tal-Ispiritu Santu jaħdmu fik. Għax mingħajr l-Ispiritu Santu bid-doni tiegħu joperaw fik
taħsibhom xi ħaġa tajba. ħanamel parantesi għal min għandu bżonn jismaħħa di. Isimgħuni għodu attenti. Xi ħaġa li ġrat lili u xi ħaġa li smajt ukoll xi ħaġa fuq għallum. Inti taf li l-aħħar kien il-mulej semmalna ħafna il-kelma għodu attenti x'tisimgħu. Però wkoll ħanidilkom xi ħaġa oħra. Għodu attenti lil min tisimgħu. Moħħkom hawn. Hawn nies li jekk inti ma jkollokx l-erf li jaqa' taħt id-don tal-erf. Jon kella l-erf li ġej mill-Ispiritu Santu. Discerniment, jon kella id-don tad-discerniment. Li inti laqas kun taf li qed joperaw bi-spiritu ta' seħħer u witchcraft fuq ħajtek. Laqas kun taf? Għastinduna. Infakkarkom li Ġesu għalinna l-Ispiritu Santu jiġi biex iġib glorja lil Ġesu biex jibbinni biex ikisser il-Knisja. Jekk Ġesu ħajkelmek, jekk l-Ispiritu Santu ħajkelmek, mu ħajamel xejn biex ikisser il-Knisja. U jekk inti minn għalik l-Ispiritu Santu għallek xi ħaġa li jonfoħlok l-ego tiegħek, let me guarantee it to you, you are hearing from hell. Għanidukom xi ħaġa aktar jibsa. Għaw mexxejja spiritwali, xi wħud saċerdoti, xi wħud anka jissejħu ministri, xi wħud jissejħu pastors li joperaw bi spiritu familjari u spiritu ta' seħer. Ħanejt xi ħaġa u jalla taqbduha. Meta int għandek nies, I'm about to make some people nervous. Meta int għandek nies, mhumiex kapaċi jissottomettu taħt l-ordni divina ta' Alla. Illum anke xi wħud minnhom imexxu hekk imsejħa komunitajiet jew knejjes. U dejjem jiġru minn knisja għall-oħra u knisja l-oħra u illum għandhom il-knisja tagħhom. Let me speak clear and let the Holy Spirit cut and separate. They're operating under witchcraft. Jekk inti għandek mara biż-żewġa ma' żewġa u dil-mara sweet, friendly, ħulija u telqet il-żewġa u marret ma' raġel ieħor. Wara ftit telqet il-dan ir-raġel ukoll. Wara ftit marret ma' raġel ieħor, għamlet xi snin ma' dar-raġel u telqet il-dar-raġel ukoll. Inti li ġast tafa minn barra, tgħid kemmi friendly, kemmi sweet, kemmi karizmatika. Int laqqas taf li tiddilja ma' saħħara. Aw sħaħar fil-pulpti. Taħt titlu rajja. Have nothing to do with them. Bye.
God is not the God of confusion. Alla mhux Alla tal-konfużjoni u tas-seħer, tad-diviżjoni, tat-tifrik, tal-paroli żejjed, tal-kundanna. Dik mhix il-qalb tal-Missier. Għalija forsi li ma tantx nafa ngħid kemm iswitu dik il-mara kemm hija dħulija. Jew raġel. By the way, dik il-mara taf xi reprezenta knejjes. Mexxejja. Hekk imsejħa rajja. Hekk imsejħa ministri. L-iktar frażi komuni li toħroġ minn fom nies li qed joperaw f'saħħer witchcraft u rebellioni, taf x'inhi? Alla qalli. Kulħadd jitlob jgħidlu Spiritu Santu, kellimni, allimni. Mhux għax qed ngħidlek li x-Spiritu Santu ma jkellimx in-nies, ta? Ma l-Spiritu Santu mhux miġnun u mhux ħajaħdem kontra Ġesu u kontra l-Missier. Ewwel Korintin 12. Ma rridkomx ma tkunux tafu vers wieħed. L-aħwa dwar id-dona tal-Ispiritu. Tafu li meta kontu pagani intom kontum kaxkrin lej l-idoli li ma jitkellmux. Bla ma biss kontu tafu. Għal dawk li ma smajtunix ngħidu fis-session ta' qabel ħanejd issa. L-ewwel Korintin minn kapitlu 7 sa 14 Pawlu qed jikteb jirrispondi għal mistoqsijiet li l-Korintin għamlulu. Fuq l-ikel, fuq iż-żwieġ, fuq id-divorzju, fuq is-separazzjoni, fuq xikol xtiekol, fuq il-tqarbin, fuq id-doni, li ma doni. Pawlu daw kitbulu xi jitri u Pawlu qed jirrispondihom fuqhom. Ġinti kollha background tagħha di. Vers 3. Għalhekk ngħidilkom li ħadd u jitkellem bl-Ispirtu tal-Alla ma jgħid jew jista' jgħid misħut Ġesu. U ħadd ma jista' jgħid Ġesu hu il-mulej. Jekk mhux imqanqal mill-Ispirtu Santu. Hemm imbagħad diversi doni. Kulħadd jgħid doni. Kulħadd jgħid diversi. Hemm ħafna. Hemm ħafna diversi doni, ħafna. Imma huwa wieħed l-Ispirtu. Hemm diversi ministri, kulħadd jgħid diversi ministri. Jew ministeri, sorry. Ministeri. Imma l-istess wieħed hu il-mulej. U hemm diversi ħidmiet imma l-istess Alla. Li jaħdem kollox f'kulħadd. F'dawn it-tliet kategoriji għandek doni tal-Ispiritu Santu, ministeri tal-Ispiritu Santu u ħidmiet li hawnhekk Pawlu qasamhom l-Ispiritu Santu, il-mulej u Alla, it-Trinità. Mela f'dawn id-doni ministeri u għajnuniet u ħidmiet naraw it-Trinità topera. Ok, vers 7. Ara ġejja good news. Lil kull wieħed. Kulħadd jgħid lil kull wieħed. Inkluż lili. Mhux lil pastor, jew lil pastors, jew lil evangelisti. Jew kella dawk il-5 ministeri li jissemmew f'Efesin kapitlu 4 vers 11 biss. Le. Lil kull wieħed. Lejt il dak taħdek. Intu wieħed minnhom.
li l-kull wieħed tingħata ir-revelazzjoni tal-Ispirtu għal ġid ta' kulħadd. Id-don, kulħadd jgħidha di, ma jibnix lili imma jibni l-Knisja. Jekk id-don tiegħek tak qed itik xi ego lilek, oqgħod attent. Mhux bil-fors għax huwa don falt, jista' jkun għax inti tuża d-don ħażin. Right? Mela id-don li Alla jtuk, x'inhu ta' once li inti Kristjan, inti d-don tiegħek qiegħed hemmhekk biex jibni l-Knisja. Anzi, ħammur waqt li qegħdin fl-ewwel Korintin kapitlu 12, vers 7. Ħammur fl-ewwel Pietru malajr. Mura l-ewwel Pietru 4. Vers 10. Mela, kull membru tal-ġisem ta' Kristu, kull Kristjan, intom familja River of Love, kollha għandkom doni. Kemm il-wieħed minnhom? Għalfej qed tixtieq kemm ikun? Kollha. Kollha issa meta ngħidlek għandek, jiġifieri kollha daw jistgħu f'xi ħin joperaw f'ħajtek. Imma inti titixxenna għalihom. Issa jiena nemmen ukoll li hawn Kristjani li forsi dan it-talim dettaljat kif qed naqsmu ftit magħkom illum, ċertu affarijiet forsi ma nafuhomx għax ma semawhomx. Imma nemmen li hemm Kristjani li jħobbu l-mulej b'mod ġenwin, hemm doni li diġà operaw f'ħajjithom imma ma ddixxernux jew ma ndunawx li kienu ċertu doni li joperaw. Issa ma daw il-lezzjonijiet bejn Alla ħanitalmu li ara mela dak kien dak id-don li kienet jopera f'ħajti, ara għalhekk mela kelli u tibda nnoda li inti actually kien hemm doni li joperaw. Issa, mhux ħaniftaħ fuq għallum di, imma iċ-ċavetta li jiftħu id-doni f'ħajtek huwa l-Ispirtu Santu u inti tibda tara jekk taqra l-Iskrittura, tara li daw id-doni bdew joperaw bil-bosta b'abbundanza fil-Knisja meta ġie bawt l-Ispirtu Santu u l-Knisja kollha itamdet u ġiet imlibsa bl-Ispirtu Santu u l-Knisja kollha bdiet topera fil-sopranatural. Amen? Infatti, jekk ikonna ċans illum mhux ħajkonna ċans. Mbagħad imorru passaġġ f'Atti tal-Apostli fejn tibda tara fejn waqa' l-Ispirtu Santu, meta tgħidlek il-kelm ġifieri waqa' tgħidlek fell upon them mhux għax waqa' għax ħaxi gambetta da ġifieri. Niżel fuqhom l-Ispirtu Santu. Meta niżel fuqhom l-Ispirtu Santu, tara xi doni li ġew msemmija. Issa inti qatt ma tibni dottrina fejn hemm is-silenzju. Inti f'mod għax inkella tagħmel żball. Tibni dottrini fejn hemm huwa ċar, fejn mhux ċar tħallija ambigwa. Ma fejn hu ċar tibda tinnota. Nista' ngħidilkom li kull darba li jinżel l-Ispirtu Santu hemm postijiet fejn tgħidlek li tkellmu bil-sna ġodda, jew nkella ma tgħidlek xejn. Imma mkien ma tgħidlek li ma ġara xejn. X'imkien dejjem ġara xi ħaġa. Vers 10. L-ewwel Pietru 4 vers 10. Kull wieħed minnhom jgħix skont id-don, mela kull wieħed minnkom jgħix skont id-don li rċieva u jinqeda bih għal ġid tal-oħrajn. Hekk tkunu amministraturi tajbin tal-grazzja ta' Alla li hi ta' ħafna xorta. Ġifieri hemm diversi doni, l-istess grazzja, l-istess Spiritu Santu imma kollha differenti. Taf li inti pereżempju tgħidli, jekk naqbdu pereżempju d-don, nixtieq niftaħ fuq illum imma ma nafx kemm ħajkollu ċans. Id-don pereżempju tad-discerniment tal-ispirti, dak mhux id-don tad-discerniment. By the way, xednilkom il-ġurnata l-oħra. M'hemm l-ebda don li jissejjaħ id-don tad-discerniment. Jista' jkollok discerniment, ma mhux jissejjaħ id-don. Discerniment ġeneralment issibu id-discerniment waħdu iġġibu inti permezz ta' għarfien
u inti ma tpoġġi dak l-arfin fil-prattika biex takkwista erf, wisdom. Imma id-don tal-discerniment tal-ispirti, unkella d-don tal-għażla tal-ispirti, huwa pereżempju għalkemm pereżempju inti jista' jkollok dak id-don qed jopera fik bħalissa, ħadd ieħor qed jopera dak l-istess don f'ħadd ħajkun differenti xorta. Il-kif qabel ikun differenti. X'tip ta' spiriti tiddixxernu qabel ikun differenti. Il-mod li tiddixxernuh qabel ħajkun differenti. Hawn min jiddixxernih b'għajnejh kif jara għajnejh jinfetħulu. Hawn min jiddixxernih biex jisma' l-vuġi tal-mulek kif hawn min jiddixxernih billi ikun hemm ċertu sensazzjoni fl-ispirtu tiegħek. Inti fehm? Ġifieri anke don wieħed ukoll nistgħu naqsmuh bosta drabi kif jiġi operat. Għajna mod kantanti. Għaw kantanti li inti tu per esempio, huma tajbin fil-diski pop. Ma tqabdux per esempio jkantalek l-opera. Għandek għandek kantanti li kantaw l-opera. Jekk ta' taħxi diska pop, taħseb li mort l-opera, għax kollox jagħmel diska opera. Tifhem? Għaw diski għaw kantanti li huma rappers. Mela inti għabli naqbadlek l-istess diska, u għed jagħmel li opera, li uħor jagħmel il-pop u li uħor jagħmel il-rapping. Ma il-tlet tal-lum għed ikantaw. Imma tiġi operat differenti. U dan tant hemm x'titgħallem fih, għalhekk inti tibqa' miftuħ u titlob l-Ispirtu Santu għallimni. Għallimni. Amen? Grazzi Ġesu. Għaliex this makes Christianity fun. Din tagħmel il-Kristjaneżmu verament tu pjaċir tgħix din il-ħajja. Because it makes your Christian walk supernatural. Tagħmel il-ħajja tiegħek sopranaturali. Qed tifhem? Huwa il-Kristjaneżmu pur huwa sopranaturali. It's not Christianity of the suke, it's the Christianity of the heart. Amen. Hallelujah. Halleluja. Grazzi Ġesu. Mela. Vers 11. Jekk xi ħadd għandu d-don tal-kelma, issa daw essaċ laqqas huma l-istess doni, imma doni diversi. Jippridka l-kliem tal-Alla. Jekk xi ħadd għandu d-don tal-ministeru, sewwa ġifieri li hemm bosta doni tal-ministeru li jaqdi b'diversi modi, iħadnu bis-seta li Alla taħ biex hekk f'kollox ikun igglorifikat Alla. Mhux int, jew jien. Ikun igglorifikat Alla. B'Ġesu Kristu li tiegħu huma il-glorja is-seta għal dejjem ta' dejjem amen. Mela kulħadd jgħid warajja, kull don dell-Ispirtu Santu tal-Knisja hija biex tibni l-Knisja iġġib glorja lill-Alla. Amen? Halleluja. Issa, hawnhekk l-ewwel Pietru 4, vers 10-11, mhux qed jitkellem per se fuq id-doni tal-Ispirtu Santu, għax dawn huma doni inti tinsiex il-kelma doni hija l-kelma gift. There are many different types of gifts, hemm ħafna types of gifts. Ma llum u f'din is-sensiela ta' tal-im brajna Alla, we're talking specifically, nitkellmu b'mod speċifiku on the 9 gifts of the Holy Spirit. U laqas bdejna. Semmejtilkom xi ftit ma laqas bdejna kull wieħed irid naqsmuh. Amen? Imma ġifieri hemm 9 doni speċifiċi tal-Ispirtu Santu. Inti infetaħ għalihom dawn l-affarijiet. Hemm sensiela ta' tal-im fuq il-YouTube li ġieli tkellem fuq, pereżempju, kif topera fil-profetiku, mur ismagħhom. Għax dak nibda nitkellem fid-dettall fuq ċertu don partikolari. Kif topera fil-fejqan, mur ismagħhom. Għax dak huwa don partikolari. Sewwa don tal-mirakli, ftit ilu xi 6 xhur xaġilu kont għamilt kif topera fil-mirakli. Taf li l-mirakli u l-fejqan mhux istess? Eżatt. Per esempio, il-Bibja tissejjaħ sinjali. Is-sinjali u l-mirakli u l-fejqan mhumiex istess, sinjali hija kategorija oħra. Għattifmu, imma daw
bħalma jgħidu bil-Ingliż, this is what renders the church supernatural. Din hija li tagħmel il-Knisja sopra naturali. Amen? Alleluja, grazzi Ġesu. Amen. Mela, ħanerġgħu lura għall-ewwel Korintin kapitlu 12. Qed tieħdu pjaċir aħwa. Amen. Bravi. Mela, ħanerġgħu nadaw vers 7. Kull wieħed tingħata r-revelazzjoni tal-Ispirtu għal-ġid. Mela nisimgħuni. Jekk xi don li ġie moti tiegħek lilek u ma tagħmel l-ebda ġid. Għalhekk qedtilkom oqgħodu attenti għax anke inkluż nies fuq pulpti minn għalihom li għandhom don u minn għalihom li Alla b'xejn u qed joperaw bi spiritu familjari u minflok qed iġibu l-ġid iġibu ruxmata tkissi u tfarrik. Witchcraft in the house of God. Ġid! Kif taf pastor ħankun isma' l-Ispiritu Santu kull meta naraw l-Ispiritu Santu jopera bil-fors, kull ħadd jgħid bil-fors. Irid jiġbaħ il-Ġesu. Bil-fors. Ejli meta Ġesu m'għamilx ġid. Hemm ta' stejjer fit-Testament il-ġid, inkluż anke flatti u fil-bidu tal-Knisja. Li xorta ġab ġid imma ġabrux ma tabbiżaw wkoll. Ħansemmuhom u ħamissuhom dawk il-sitwazzjonijiet. Ma nista' ngħidlek issa. Ħansemmilek pereżempju meta Alla bl-Ispirtu bid-don tal-Ispirtu Santu ta' l-arfin, the word of knowledge. The word of knowledge. Not knowledge, because it is a supernatural gift. It's not by how much you know. Hija don sobnaturali, mhux b'kemm taf int moħħok. Fatti 4 u fil-bidu ta' 5, Alla ta' opera minn Pietru bid-don ta' dak li bl-Ingliż jgħidulu the word of knowledge, kelma tal-arfin, jiġifieri Alla lil Pietru b'mod sobnaturali arraflu barfin li ħadd ma kien jafuh li falla imma rrevelaħ lil qaddejt jew biex jirrilizja. Li Ananija u Safira kienu qed jgħixu ħajja doppja u ipokrita fejn daw bijaw għalqa setaw rakkiridu żammaw kollox flus. Żammaw il-flus kollha. Imma peress li wedu għal-Alla ħasbu li ħajtmejlu bl-Ispiritu Santu. Għax Pietru mbagħad Alla Ananija, x'fettillek tikdeb u tidneb kontra l-Ispiritu Santu. Inti meta beqqajta dik l-għalqa, mhux kollha tiegħek kienu l-flus. Imma inti wettomlu lil Alla. Bang! Dead. Pastor, għaliex daw id-donni ma joperawx fil-Knisja llum il-ġurnata? Għax kieku m'hawnx Knisja. Il-Bibja tgħidlek meta daw id-doni b'dan it-tali qawwa u intensità kienet qed topera, id-dinja, il-gvern beża minnhom. Do you want to come to that time? But don't mess up with the Holy Spirit. Allura matul iż-żmien nemmen jien u bosta jemnu li jekk Alla kien ħajpa sejjed dik ir-rata u dik-Knisja tispiċċa wara ftit jiem. Ftakar l-Ispiritu Santu li jixtieq, taf xi jixtieq l-Ispiritu Santu? Malta u Għawdex, Maltin Ingliż, Maltin, Ċiniż, Ingliż, Spanjoli, Afrikani minn kull imkien li tifhmu l-Malti bħalsa. Rajja, Kattoliċi, Protestanti, Ortodossi, Evangeliċi, Pentekostali, Karismatiċi, ismawni. Li jrid l-Ispiritu Santu huwa dak li jrid Ġesu.
U dak li jrid Ġesu huwa li jġib id-dinja is-sema tiġi invatuta fuq din id-dinja. Ejdli fil-ġenna u fis-sema min ħajkun apokritu. Mela kif tiġi, mela iktar ma bnidem jersaq lejn Alla, għalhekk ġieli issa ħabbel xaskom, marit il-ħadd minnkom imut f'isem Ġesu Kristu u marit il-ħadd anke minn qatt jajjarni il-mulej ħenna għalik. Il-mulej jaħfillek u jaħfilna għalik. Nippreferi li inti s-salva u ssir trofew fidej il-mulej. Imma għodu attenti ħanetkellem naqra ibes. Ma ndardruwix. Għax bħal ma Alla salva bosta, Alla qatal bosta wkoll. Ġifieri għodu attenti meta niżżuffjettaw bl-Ispirtu Santu, da mhux qed ngħidha likom ta' għal nistem barra għal min imqarandu għadna waħda biex jisma'. Għodu attenti. Imma daw in-nies da l-Ananija. Allu Ananija, allu ħasra biħħejt art. U kollha kienet tiegħek. Imma inti wetta lil Alla. U inti jekk biħħejta pereżempju ħanejda biħħejta 100,000 u mettu bit-telf il-Alla, għaliex żammejt 50,000. Meta kienet tiegħek mhux kollha kienet tiegħek, ħadd ma qalek biex toqgħod jgħidu lil ma wara mu jittielu se tagħtilu. Allura għallu inti gdibtu li dik għalhekk mhux għax Alla il-flus, għax inti gdibt u gdibt lill-Ispirtu Santu. Mhux lill-pastor gdibt, jew lill-Apostlu Petru. Gdibt lill-Ispirtu Santu biġnoni jew balalu. Daskab dal-waqt kun intenta mal-bambin. U ħanejlek fuq il-YouTube hemm ta' nies li żuffjettaw balla. Msieken kif saru, msieken. Apparti li spiċċaw fl-infern, inti tispiċċa f'abbissi tal-infern għax gdibt lill-Ispirtu Santu. U jekk għadek ħaj fisser qed baqalek iċ-ċans biex tindem. Għax kieku qatlek. Mesmani, u mbagħad daħlet il-mara tiegħu wara. 3 sigħat wara l-Bibja tgħidlek. U l-istess l-Ispirtu Santu ta' l-istess il-kelma word of knowledge. Jiġifieri għarfien fuq sitwazzjoni li fin-natural ma kien jaf xejn biha. Imma l-Ispirtu Santu ta' kelma ta' għarfien. U Alla Safira. X'fettilek tikdeb l-Ispirtu Santu? Dak li intom kelkom mhux dejjem tagħkom kien? Ħadd ma qallek biex inti twedu lil Alla minn tawettilu issa. Għaliex gdibtu l-Ispirtu Santu? Ara issa, dawk in-nies li ġarrew ġisem żewġek ħajġu għal tiegħek għax ħajġorru lilek magħhom. U da sekk huwa qatt mietek. Issa immaġina di, u ġurnata waħda, anzi fi-3 sigħat imutu 2. Hekk. Christianity would have long time ended. Long time ago. Mela nemmen u nemmen b'qalbi kollha li l-Knisja bħalissa wila Alla kellu neħħideh, mhux neħħideh totali, the intensification tal-preżenza tal-Alla kellu iwarraba. L-intensità tal-preżenza tal-Alla għaliex jispiċċa biċċa kbira mill-Knisja tispiċċa maqtula żgur fil-preżenza tal-Alla. Immaġin intom kieku ġejn River of Love is-sib li ġej min jaf hekk ħammut illum. Isma' ċempel tal-furanal għalli jista' jkun ħalli konna kollox lest. Ħanejlek ma jibqgħux jipparlaw fil-vojta ħafna? Joqogħdu attenti xi jgħidu mbagħad fuq Facebook. U fuq YouTube kemm jitkellmu ħażin u jattakkaw nies tal-Alla. L-Ispirtu Santu kellu jneħħi deħmi fuqhom għax kien jispiċċa joqtorru x'ma mill-poplu Dio stess. U tgħidli Alla ġust, Alla huwa ġust u Alla għandu kull dritt għax ikkreaku f'dik. U daw l-affarijiet saru fit-Testament ġdid. Fl-ewwel Korintin 12 ara kemm mexjin bil-mod. Ara kemm mexjin bil-mod. Jekk inti trid tismawni sewwa. Jekk inti taqra l-Atti tal-Apostli meta l-qawwa tal-Alla kienet intensiva ħafna. Il-Bibja tgħidlek il-Knisja kienet tgħix fil-biża' tal-Mulej.
Ħadd ma kien ipalla fil-vojta fuq il-pastor. Jew fuq l-apostlu żgur, ta? ħadd ma jmur joqgħod ipaċċappas kliem fil-vojt fuq il-Facebook, ta' żgur, ta? Ma jekk jiena u inti jridu ngħixu dik l-intensifikazzjoni tal-preżenza tal-Alla. U nixtieqha. Jien nixtieqha. Ma nafx jekk ikunx taġġid għalija totali. Ma nixtieq. Għaliex ħafna jgħidu daw is-cessationist imsiekin. Għax il-preżenza tal-Alla telqet m'għadux jagħmel mirakli. Li kieku għadu jopera kif kien kieku int ilek li intrab. Għodda bħala l-ħnina u l-grazzja tal-Alla. Imma Alla refa daqsxejn dejjeħ biex il-qawwa ma tkunx daqshekk intensiva biex lilek propju lilek ma joqtlokx għal parola fil-vojt u dutrini folos li inti tgħallem u tattakka n-nies tal-Alla. Ħallitik il-grazzja tgħix u tindem. Forsi x'darba tiġi f'sensik bħalma wara kollox kien hemm bosta li ġew f'sensihom. Imma ħanfakkarkom mixjin lil hemm. Għax bħalma kien fil-bidu. Irid jerġa' jiġi. Qabel ma Ġesu jiġi għall-Knisja. Ġesu mhux ġej għall-prostituta. Ġesu ġej għall-arusa glorjuża. Iżda mhux qed ngħidlek ma nistgħux nieħdu pjaċir u nitqu, imma jekk ħanitqu nieħdu pjaċir. Mhux nisufjettaw b'affett qaddisa da? U l-Ispiritu Santu. U noqogħdu attenti. Kemm joqogħdu attenti mbagħad jgħidu ċertu aħwa. Ma jibqawx jiġru ta' minn knisja l-oħra dan bad. Ma jibqawx. Ma jibqawx ta' jattakkaw u jfesssu fil-widnej. Ma jibqawx. Jekk jiena u inti rridu nimxu vera fil-qawwa tal-Alla, kif Alla jixtieq? Innotaw. Jekk taqra tal-Apostli tal-Alla, Bibja tgħidlek, u l-bizza tal-Alla waqgħet fuq il-poplu kollu. Mhux fuq il-Knisja kollha da. Fuq il-poplu kollu. Tu, moħħkom hawn. U jekk taqra l-Atti tal-Apostli, morru qraw l-Atti tal-Apostli dil-ġimgħa. Almenu aqraw ħafna drabi Atti 1-5. U l-Bibja tgħidlek. U l-imħabba tal-Alla kienet taħraq bejniethom. Kif taf passe? Li ma bniedem li ma jħobbx vera lill-Alla u ma jħobbx vera li Kristu lest li jagħti kollox. Bibja tgħidlek daw kellhom kollox komuni, ħadd ma minnhom ma kien jonqoshom xejn, daqskemm kienu jħobbu lill-Alla u kienu jħobbu lil xulxin. Ma jkun hemm ħadd mbagħad jgħid daw li jagħmlu għall-flus. Jkun hemm ħadd mbagħad jgħidha dik. Għax malajr tirrevela il-kondizzjoni ta' qalbek. Għalhekk l-ewwel Korintin 12 hemm il-kapitlu ta' wara 13 huwa tal-imħabba li jiġi sandwiched bejn iż-żewġ kapitli fuq id-doni. Imħabba. Imħabba lejn Alla u imħabba lejn il-ġisem ta' Kristu. U minn uħab il-ġisem ta' Kristu ma jgħid xejn vojt li ma jġibx ġid u jibni l-Knisja. U jekk ikun hemm xi ħaġa żbaljata, tista' tindirizza il-dottrina imma tmiss qatt il-bniedem. Amen. To be continued. Titgħallmu xi ħaġa? Amen. Grazzi Ġesu.
مروا studjaw. Għaw xaħat l-lejla pastor kelli bżon nisma din il-kelma l-lejla. Kien hemm xi ħaġa li laqtitni. Amen. Kollox. Ismawni. Dak li jott għalikom jott għalija. Jott għalija. U jott għal-kull min jiseħ kristjan, anka minn ma semawx. Għaw xaħat il-lejla jgħid pastor jina nixxiqna teħajti l-Kristu. Għaw xaħat il-lejla għal-lejdek. Tixxiqna teħajtek il-mulej. Min qalbek bis-serja timxi għal-mulej. Daw kollha li intom taraw dal-programm, televizjoni, Facebook, YouTube. Issimaw dal-messaġġ qalbek miftuħa għal-mulej. U ħalli l-Ispiritu Santu jkellmek. Tagħmel xejn li ma jibnix il-Knisja u li mhux taġġid għal-ġisem ta' Kristu. Ftakar f'di, Ġesu miet għal kull persuna. Sinjal li fajnejh aħna importanti u ta' valur. Kulħadd ibaxxi rasu. Itlob miegħi issa stess, għal dawk li intom mollejtu jdejkom bis-serja, ħudu daw l-affarijiet bis-serjetà. Ħabbix rasek jekk dnibt indem. Itlob maħfra skuża minn qalbi. Għalhekk ġie Ġesu biex nubietna kunu maħfura. Ġesu ġie u ħal kundanna li kien ħaqna biex jekk aħna impoġġuh bħala s-sit u salvatur ta' ħajjitna, ma nieħdux dak li ħaqna, ma nieħdu dak li ma ħaqniex. Il-maħfra, il-ħnina, il-grazzja. Jekk xi darba xi ħadd qallek kelma u ġie jgħidlek Alla qalli u mlik bruxma ta' kundanna u mlik bruxma ta' toqol u taqlek, m'intix tinduna dak mhux klim ta' ġid ma jibnikx. Dak hija l-qalb tal-missier jew l-ispirtu ta' divinazzjoni s-serb qed jitkellem. Bħalma tkellem is-serb minn dik il-mara u bdiet tgħid dawn huma nies għaddejja tal-mulej ma kien id-demonju jitkellem. Li ma għandnax nitalmu u l-mulej jitina qalb għaċċana ħa nitalmu. Dik hija Atti 16-17. Itlob minn qalbek warajja, itlob warajja, minn qalbek. Il-mulej jismek kull ma tgħid. Ejdi talba warajja minn hawnhekk, jgħidlu missa qadis. Grazzi ta' Ġesu. Għaliex permezz ta' Ġesu biss jiena nista' nersaq lejk mulej. Għandi bżonnok f'ħajti mulej. Mingħajrek mina xejn, min kapaċi għal xejn. Ġesu, inti li bentala l-ħaj, salvani mulej. Għatini qalb għalik. Għatini qalb għalik mulej. Għatini għaċ u ġuħ għall-Ispiritu Santu u għad-doni tal-Ispiritu Santu. Aħsilni bid-dem prezzjuż tiegħek mulej. Għalli minħobbok, nħobb il-poplu tiegħek, nħobb il-Knisja, nħobb il-verità. Ġesu, fejna dnibt kontra tiegħek, aħfilli. Inti s-sit tiegħi, inti l-mulej tiegħi, inti l-iben tal-ħaj. Salvani mulej. La tħallini qatt nabbandonak. La tħallini qatt nitbiet minnej. Mulej tiegħi u Alla tiegħi. Grazzi tal-li ħabbejtni. Bimħabba li m'għandix kliem biżejjed biex nesprimija u biex nirringrazzjak għaliha.
għamilni mulej strument tal-imħabba, tal-paċi u tal-qawwa tiegħek. Mulej, għatin il-ġuħ, għatin il-għacċ għalik. Irrid insir nafek aktar. Spiritu Santu, aħdem fija, opera fija inti. Għal-glorja tiegħek Abba missir, f'isem Ġesu. Jekk inti xi darba xi ħadd kelmek u qallek xi kelma negattiva u dal-persuna kien Kristjan, olidek. Jekk xi ħadd ġabek f'kundanna, speċjalment in condemnation. Issa, xi kultant sfortunatament il-Kristjani jiżbaljaw ukoll, imma jridek minn issa taħfrilhom. Aħfrilhom, irreleasjhom. Imma stand up where you are. Those of you, dawk li intkom kelkom kliem forsi xi ħadd għalek kelma. Bil-wef fejn inti. Ħatlob għalikom u tolbolhom. F'isem Ġesu Kristu. Ndirreleasja kull wieħed waħda minnkom. Minn kull spiritu ta' konfużjoni, spiritu ta' kondanna, minn kull spiritu li taqlek u li ġablek biża, mhux il-biża tal-la, imma biża li ġej mill-għadu. Nirreleasjak minn kull ħakma tal-għadu. Nirreleasjak f'isem Ġesu Kristu. Minn kull spiritu ta' seħer, witchcraft, manipolazzjoni u intimidazzjoni. U nitlob issa stess biex l-ispiritu tal-imħabba, tal-kompassjoni jan ek issa stess f'isem Ġesu Kristu. Millum il-qoddim, kull saħta li għadġet mistqarra fuqek, kull kundanna li ġaqat mibawta kontra tijak, nirreleasjak minn dak il-klim li ġi biex joqtol minn flok ibni u jgħat il-ħajja. Kun ħiles, kun ħilsa, fissem Ġesu Kristu ta' Nazaret. Jekk klim li ġi mistqar fuqek, li ġablek ansjetà, depression, biżat, nirreleasjak issa stess minn dak il-klim. Fissem Ġesu ta' Nazaret. Jista' jkun żewġek, martek, xi Kristjan ieħor, xi pastor, xi mexxejn, jekk xi ħadd forsi għalek xi ħaġa b'injoranza, ovvjament taħfrilhom għax forsi xi kultant Kristjan bniedem jkun jista' jkun għal affarijiet b'injoranza, imma aħfrilhom. Imma llum bil-qawwa tal-mulej niddikjara bil-qawwa u l-awtorità ta' Ġesu int ħieles. Ejx ħilsa, ejx ħieles f'isem Ġesu ta' Nazaret. Ġesu ġi biex jaħilsek. Kun ħieles mill-lum il-qudiem. Għal-glorja tal-Missier, amen. Halleluja! Amen, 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 amen. Halleluja! Il-paċi ma'kom eżaż aħwa, narawkom is-sibli ġej. Narawkom is-sibli ġej fis-7 ta' filgħaxija, ejjew nfaħru l-mulej, ejjew esperjenza u l-qawwa tal-Ispiritu Santu u l-ħadd fil-għodu fl-10. Il-paċi ma'kom, narawkom. Ciao, ciao.